Il-Partit Nazzjonalista jista' jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss jekk il-koll ninaqdu wara il-kap il-ġdid jitla min jitla fost l-erba' kontestanti wara 16 ta' Settembru. Dan qalu Adrian Delija, kandidat għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista meta l-bieraħ indirizza l-kunsilliera u t-tesserati fil-każin tal-Partit Nazzjonalista ta' Ħażabbar. Adrian Delija kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet tal-kunsilliera, tesserati u deputati meta saħaq li l-avversarji politiċi tagħna bħalissa qed jinqdew b'kollox biex jifirduna biex wara din l-elezzjoni ma nsibux saqajna u nibdew naħdmu. Iżda l-eluf ta' partitarji nazzjonalisti kif ukoll dawk li jixtiequ jerġgħu jivvotaw Partit Nazzjonalista qed jibgħatu messaġġ ċar ta' għaqda. Dan irridu nisimgħuh qal Adrian Delija. U tenna kif il-mewġa favur mod ġdid kif jitmexxa l-partit bħalissa ħakmet id-diskors politiku f'pajjiżna meta s-soltu jmut għal kollox fix-xhur tas-sajf. Adrian Delija sostna li l-kunsilliera li se jivvotaw fit-2 ta' Settembru għandhom l-obbligu li jisimgħu dak li jixtiequ t-tesserati u l-partitarji kollha tal-partit. Adrian Delija tkellem ukoll dwar il-proposti li qed iressaq kemm għall-partit kif ukoll għall-pajjiż jekk jintgħażel biex imexxi l-Partit Nazzjonalista. Waqt il-laqa, Adrian Delija faħħar ix-xogħol siwi li jagħmlu Anne Fenech u Elix Perici Kalaxxone taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil fir-ristruttural tal-finanzi tal-partit tul dawn l-aħħar 4 snin.